Għal sena oħra l-Korp tal-Pulizija organizza charity ride bil-muturi din is-sena b'Risq l-Istrina. L-attività bdiet meħdejn il-garaxx tal-Pulizija fil-Florjana. L-Assistent Kummissarju Andrew Sejkel jispjega kif nibtet l-idea għal dan l-an nobli. L-idea bdejnija ftit snin ilu konna oriġinajna dak li ngħidulu Blue Beacon Bikers. U kull sena fil-miliet u fil-Police Day kun niftehmu li norganizzaw din ir-ride. Iktar ma jgħaddi żmien iktar qed issir popolari. Il-membri tal-korp urew li l-ispirtu tal-miliet mhuwiex biss fuq il-kartolini u r-rigali iżda b'mod aktar konkret permezz ta' turija ta' solidarjetà ma' min hu inqas ix-xurtjat. Jiena nċarġ mill-traffic branch u xtaqt li nuri wkoll il-pulizija mhux biss jiġru fit-toroq biex kif jaħsbu ċertu nies li nagħtu ċitazzjonijiet imma pulizija għandhom qalb ukoll. Min barra l-membri tal-korp kien hemm ukoll membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u tal-Forzi Armati ta' Malta. Fil-fatt din hija okkażjoni l-Pulizija qiegħda tella kull sena u għan tajjeb li ngħinu fl-Istrina fl-aħħar mill-aħħar bħala Dipartiment tal-Emerġenza wkoll li ninaqdu f'dan l-għan daqshekk nobbli. Hija xi ħaġa xierqa li għandha ssir. Kull min jista' jagħti ħalli iżjed intallaw il-flus fil-karuss, mhux hekk? U l-ewwel darba qed tipparteċipa? Le mhux l-ewwel darba, kemm ilha ssir dejjem ipparteċipajt. Ma setax jonqos li attendu wkoll diversi bikers u dilettanti tal-muturi. Tabu format jagħmlu maġġoranza tal-matilu. Aħna l-matilu semmejn jaqalbla tajba u hekk, u l-bikers qalbhom tajba wkoll. Ħalli aħna nagħmel daqsxejn ħażin ma' ċertu nies, aħna mhux biex luru li aħna l-image tajjeb, aħna image dejjem tajjeb kien. Għana dejjem nagħmlu biskop għal ġid ta' kulħadd. Wara waqfa qasira fir-Rabat, iċ-charity ride komplet sal-Mellieħa fejn hemmhekk ġiet fit-tmiema.